Il-lejla tajba. Insellmulkom eżies telespettaturi li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni ta' Djoċesi ta' Għawdex u intom li tinsabu maqdin magħna b'mezzi oħrajn. Din hija l-aħħar darba illi qegħdin ninaqdu magħkom f'dan din ix-xandira mis-santwarju parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex fejn matul dawn il-ġimgħat li għaddew, il-ġimgħat ta' żmien qaddis tal-Għid, wassalnilkom il-lezzjo divina ta' kull nhar ta' Ħadd. Il-50 jum tal-Għid jagħlqu bil-festa kbira ta' Pentekoste. Il-bieraħ bħala Knisja flimkien bħala komunità djoċesana Awċija iċċelebrajna il-velja kbira tal-Ispirtu Santu. U illum, jum Pentekoste, nagħlqu dan iċ-ċiklu liturġiku bil-lezzjo divina dwar il-ktieb tal-Atti tal-Apostli jew dwar is-silta mill-Atti tal-Apostli li tirrakkonta l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, it-twelid tal-Knisja. Il-lezzjo divina tal-lejla sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U tieżis illum inġbarna flimkien biex nagħlqu dan iċ-ċiklu tal-lezzjo divina propju bil-festa tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Jew nitolbu lill-Ispirtu Qaddis biex jinżel fuq kull wieħed u kull waħda minna, fuq il-familji tagħna, fid-djar tagħna, fil-parroċċi tagħna, fid-djoċesi tagħna, fil-Knisja. Ejja Spirtu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Nitolbu. O Alla, int li tħares lejn il-fidili tiegħek u ma tħallihom nieqsa mill-ebda don. Atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek kif tajtu lill-ewwel dixxiepli flimkien ma' Marija miġbura fit-talb fiċ-ċenaklu. Imlina bil-qawwa tiegħu biex nagħmlu dak li inti tixtieq minna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jumejn il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qiegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-kol bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lud, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instama' dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-kol li mħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bil-sien tiegħu. Miblowejn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-kol mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art welidu. Partin, Medjen u Elamin, nies mill-Pesatomja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Pfamilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lud u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-kol qegħdin nisimgħuhom jixandru bil-sna tagħna l-eġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Mela llum qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' meta l-Ispirtu Santu niżel fuq il-Knisja, niżel fuq l-Apostli. Però kif nafu insibu diversi episodji oħra fil-Vanġelu li rrakkontawlna din il-Pentekoste, dan l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Il-Vanġelu ta' San Ġwanna almenu jirrakkonta darbtejn li Ġesu jonfoħ ir-ruħ tiegħu fuq il-Knisja, fuq l-oħrajn, fuq il-bnedmin. L-ewwel episodju nsibuh propju fil-mument tal-mewt ta' Ġesu. San Ġwan jgħidilna kif Ġesu ħajl-ħall, mejjel rasu u rat ruħu
U dik il-kelma rat ruħu mhux bħal ta' San Mark mejl rasu u miet, imma rat ruħu is-sinifikat veru tagħha hija li ta' l-Ispirtu tiegħu lil dawk li kienu taħtu, lil dawk li kienu jħarsu lejh. Meta nintrefa' l fuq, meta niġi msallab, kulħadd iħares lejja. Kulħadd jinġibed lejja. U għadu iħarsu lejn dak li nifdu, lejn dak li minnu ħarġet ir-ruħ, ħareġ l-Ispirtu. Ukoll fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan, żewġ kapitli iktar tard, kapitlu 21, insibu wara li Ġesu jqum mill-mewt jidher jew aħjar jitfaċċa. San Ġwan jgħid ġie Ġesu, ma jiġder, ġie Ġesu u qatt f'nofshom. U qalilhom il-paċi magħkom, imbagħad qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu, nefaħ fuqhom, ħudu l-Ispirtu Santu. Id-dnubiet li intom taħfru jkunu maħfura, dawk li intom iżommu jkunu miżmuma. Kienu l-10, Ġuda ma kienx hemm u lanqas Tumas. U dakinhar ukoll Ġesu jonfoħ fuqhom l-Ispirtu Qaddis. Mela għaliex il-Knisja llum tiffoka propju fuq din il-ġrajja li għadna kif smajna tal-Atti tal-Apostli. Meta ġrat preċejs Pentekoste? Żgur illi Pentekoste l-inżul tal-Ispirtu Santu fuqna u marbut mal-misteru tal-mewt u mal-misteru tal-qawmin ta' Ġesu. Għax permezz tal-mewt tiegħu, permezz tal-lotja tiegħu, il-kelma minna nfissa lotja tiegħu, aħna ngħidu Ġesu ta' lilu nnifsu meta miet għalina, f'lotja tiegħu mar-rigali li tagħna f'lotja tiegħu tagħna lotja tal-Ispirtu Santu, tal-Ispirtu tiegħu, tar-ruħ tiegħu, ruħu. X'jiġifieri? Jiġifieri Ġesu bħala rigal tagħna l-enerġija vitali li kienet iżomm lilu ħaj. L-Ispirtu ta' Alla, il-motur, l-enerġija tiegħu. U din hija xi ħaġa kbira, kbira ħafna. Tgħidu li fejn din l-enerġija, kif ma nħossuhiex, kif ma narawhiex, kif kultant naqgħu dawn, kif kultant it-tajjeb, il-pożittiv jinħeba jistaħba u kultant jispiċċa imdallam bin-negattiv ħajjitna. Għax din l-enerġija pożittiva, dan l-Ispirtu Qaddis ta' Alla u sottili ħafna fina. Għaliex? Għax ma jimponix lilu nnifsu fuqna. Ma jajjaċ. Mhux prepotenti, iħallina fil-libertà, din is-sbuħija tiegħu. Iħallina fil-libertà li kieku aħna ikkundizzjonati biex bil-fors nagħmlu t-tajjeb, biex bil-fors l-enerġija pożittiva li jagħtina l-Ispirtu Santu ikollna nwettquha, allura ma nistgħux nitkellmu iktar mill-libertà tagħna. U fejn m'hemmx libertà m'hemmx imħabba. Jekk aħna maħniex liberi, ma nistgħux ngħidu li aħna tassew maħbubin minn Alla u lanqas nistgħu ngħidu li aħna nħobbuh tassew lura. Sakemm aħna m'għandniex dan id-don tal-libertà. Sakemm aħna maħniex liberi. Lil Alla jkollna nħobbuh bil-fors. U meta tħobb lil xi ħadd bil-fors, inti titlef il-libertà. L-imħabba mhix sħiħa. L-imħabba hija limitata ħafna. Allura għalfejn Sallu jpoġġi din lotja, dan ir-rigal hekk każisek sabiħ għalina l-insara tal-Ispirtu Santu għaliex ipoġġih propju fil-ġurnata ta' Pentekoste. 50 jum wara. Hekk l-ewwel qabel kollox 50 jum wara u x'hekk. Huma 7 għal 7. 7 ġimgħat, ġimgħa ta' 7 ġimgħat. U intom tafu x'ifisser in-numru 7 fl-Iskrittura,
kemm hu numru importanti, in-numru tal-kompletezza, in-numru ta' sħuħija. 49 fil-50 jum meta tgħaddi il-milja ta' żmien, fil-milja ta' żmien. Imma f'Pentekoste il-lowt x'kienu jiċċelebraw? Għalfejn Salluqa propju jorbot din il-ġrajja tal-inżul tal-Ispiritu Santu ma' festa importanti għall-lowt. F'din il-ġimgħa ta' 7 ġimgħat fl-għeluq tagħha il-lowt kienu jiċċelebraw ir-rigali li Alla jagħtihom, id-doni. Tant illi għal ir-ritwali u r-riti li kienu jagħmlu kienu joffru mill-ewwel frott tal-art. Joffru lil Alla l-ewwel frott tal-art. Bħalissa jibda bil-mod il-frott. U joffrulu lil Alla il-bikri. Għaliex? Għax jirrikonoxxu li kull ma aħna nirċievu, kull ma huma rċivew u rigal tiegħu. Imma fuq kollox Pentekostellu jiċċelebraw l-isbaħ u l-ikbar għotja li qatt seta' il-bniedem jirċievi mingħand Alla. U x'ingħidejn? L-għotja tat-Toraħ, l-għotja tal-kelma. U li kieku ikollna nifmu aħna. U li kieku imqarna nagħmlu ftit żmien fl-art ta' Iżrael biex nippruvaw inħossu xi tfisser l-Iskrittura għal poplu l-magħżur, għal poplu ludi. Kif iqisuha, kif iqimuha, kemm hi importanti għalihom. Il-ħajja tagħhom iddur kollha kemm hi magħha. Tara pereżempju l-ġimgħa fil-għaxija meta jibda s-sibt, tara żgħażagħ. Min mar jaf x'qed ngħid u jaf li m'iniex nikdeb, żgħażagħ, irġiel, nisa, kollha kemm huma sejrejn lejn il-ħajt li baqa' mit-Tempju ta' Ġerusalemm jew lejn xi sinagoga fil-qrib u interessanti għax imorru jiġru. Bil-Iskrittura f'idejhom, bil-ktieb tas-Salmi f'idejhom jiġru lejn għalfejn jiġru. Għax trid tmur tiġri int biex tiltaqa' ma' Alla li jkellmek. Għax hija xi ħaġa kbira, hija xi ħaġa sabiħa. U ħafna minnhom hekk kif jaraw in-nies it-turisti ġejjin jaqbdu l-Bibja u jagħmlu hekk ma' għajnejhom biex jibqgħu għaddejjin dritti. Ħalli l-moħħ tagħhom jibqa' kkonċentrat. Xi tfisser għalihom l-Iskrittura. Xi ħaġa sempliċi li qed ngħidilkom. Għalihom hija l-ikbar rigal id-don il-kbir. Imma l-Iskrittura isimha magħha Toraħ. Aħna bil-Malti nifhmuha tajjeb ħafna għax il-kelma Toraħ hija bħall-kelma tagħna tara. Il-kelma tara tfisser tkun taf fejn insejjer direzzjoni. Il-kelma Toraħ tfisser id-direzzjoni, il-kmandamenti. Il-kelma Alla hija id-direzzjoni. U dan hu għallut l-ikbar rigal id-direzzjoni. Allura tgħidu li x'għandna bżonnu l-Ispirtu Santu u kemm għandna bżonnu? Għaliex? Għax l-Ispirtu Santu mhux biss id-direzzjoni, imma l-enerġija biex naslu għal dik id-direzzjoni. U mhux dawn kienu l-ilmenti tal-profeti matul is-snejn. Iżajja, Ġeremija, Eżekjel, dan il-poplu li qalbu titbiet jaf x'għandu jagħmel imma qalbu ma ttieħx. M'għandux saħħa, m'għandux il-kapaċità, m'għandux il-qawwa li jasal. X'inhu id-don tal-Ispirtu Santu? Huwa d-don tal-enerġija biex aħna nimxu lejn id-direzzjoni. Lejn id-direzzjoni. Imma dan id-don biddel mhux biss tagħna mhux biss enerġija ġdida, imma biddel ukoll kif se naraw iktar il qudiem id-direzzjoni. Wassal dik id-direzzjoni fil-milja tagħha kif naraw iktar il qudiem f'din il-lezzjoni. U kif jippreżenta dan kollu Salluqa b'mod sabiħ ħafna. Mela kien 50 Pentekoste. U l-koll kienu f'post wieħed. Qed nitkellmu mill-ewwel komunità nisranija ta' Ġerusalemm. U f'daqqa waħda jiġi mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi
u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. Il-kelma riħ hija traduzzjoni tal-kelma ruwaħ. Riħ qawwi, ruwaħ, enerġija. Enerġija. Dik l-enerġija illi Alla fil-bidu tal-ħolqien, fil-ktib tal-Ġenesi jonfoħ ir-riħ tiegħu, ir-ruwaħ tiegħu fuq il-bniedem, fuq it-tajn biex jagħtih il-ħajja. Dik l-enerġija illi Elija meta kien fuq il-ħoreb jistenna lil Alla jidher fis-sinjali ġiet bħal riħ qawwi. Dik l-enerġija illi ħafna drabi dan ir-riħ qawwi kien preżenti fil-mixja tal-poplu ta' Iżrael, il-mixja tal-ħelsien mill-art tal-Eġittu lejn l-art imwiegħda. Ftakru biss fir-riħ qawwi illi feraq il-baħar biex il-poplu ikun jista' jgħaddi minn ġo nofsu. X'enerġija, x'qawwa. L-Ispirtu ta' Alla huwa din l-enerġija, huwa din il-qawwa. Huwa din il-qawwa kbira illi Alla fil-providenza tiegħu, fl-imħabba tiegħu jagħtina bħala rigal. Jagħtih bħala rigal lill-Knisja, imma jagħtih bħala rigal lil kull wieħed u kull waħda minna. Din il-qawwa qiegħda ġo fina. Din l-enerġija qiegħda ġo fina. Id-diffikultà, il-problema tagħna x'inhi? Illi nsibuha bitqila biex nammettu, biex naċċettawha, biex nafdaw, biex nemnu, bħalli kieku jkollna kont illi fih kwantitajiet kbar ta' flows fil-bank u ma nafux bih. Dak sintendi ma tiġraqatax dak inkunu nafu bih mingħajr problemi. Imma immaġina jkollok kont inti il-bank u ma tafx bih. Jew inkella ma tajtx kasu. Jew inkella mingħajr ma jiswix. Dan hu li jiġrilna aħna bl-Ispirtu Santu ġewwa fina. Imma mhux biss, ħafna drabi anki l-limiti tagħna, anki id-djufijiet tagħna, anki meta nħallu wisq id-dinja teħodna tkaxkarna, din il-vuċi sottili li għandna fil-qalb, din l-enerġija li għalkemm qawwija daqs ir-riħ, imma hi sottomessa għall-libertà tiegħi, għall-libertà tiegħek. Alla ma jista' jagħmel xejn mingħajr il-permess tiegħi, mingħajr il-permess tiegħek. Għax din dan titlob l-imħabba ta' Alla lina. Hekk jħobbna Alla. Allura x'jiġri? L-għażliet tiegħi, id-deċiżjonijiet tiegħi ħafna drabi jissoffokaw, jifgaw dan in-nifs, jifgaw din il-qawwa. Din il-qawwa illi kienet kapaċi toffroq il-baħar tal-qasab biex il-poplu ludi jkun jista' jgħaddi, jkun jista' jeħles. U ma xi xebbaħa iktar din l-enerġija dan l-Ispirtu Santu sal-luqa. Riħ qawwi li mela id-dar kollha. Mela d-dar kollha. Hija ċara u xekk li sal-luqa qiegħed jitkellem minn simboli, minn sinjali. Qiegħed jitkellem minn realtà teoloġika, minn verità teoloġika, imma taħt sinjali. Mela d-dar kollha. Fil-Vanġelu għandna dik ix-xena sabiħa ta' meta Marija ta' Magdala, Marija oħt Lazzru, skużawni, tkisser il-vażett tal-alabastru u tidlek bil-fwieħa lil Ġesu. U San Ġwan jgħidilna u id-dar imtliet bil-fwieħa. Id-dar imtliet bil-fwieħa. Id-dar ta' Zakkew. F'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Ġesu, Zakkew inżel minn hemm għax illum irrid niġi noqgħod għandek. Id-dar li timtela dan ir-riħ illi jimla id-dar. Dan l-Ispirtu Alla li jekk inħalluh jaħdem fina jimla mhux biss lili imma d-dar tagħna. Id-dar tagħna jfisser il-persuni li jgħixu magħna. Ir-relazzjonijiet tagħna. U jkompli, u derulhom ilsna
jisom tan-nar, jgħidilna l-Vanġelu, li jgħidilna l-Atti tal-Apostli. U tqasmu u għadu fuq kull wieħed minnhom. Hawnhekk għandna ġbija oħra li teħodna fl-Antik Testament. U tqasmu jisom ilsna. Għaliex qiegħed juża l-kelma ilsna sal-Luqa? Għax l-Ispirtu Santu verament għandu x'jaqsam mal-komunikazzjoni. Il-profeti ma ninsewx kienu jkunu mimlijin bl-Ispirtu ta' Alla biex jitkellmu. Kieku jkollna pereżempju inqalbu ftit il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Marrejx nipprofetizza jgħid Ġeremija, għajjejtni mulej, għajjejtni. Ekk jgħidlu lil Alla Ġeremija. Imma din il-vuċi li għandi ġo fija, din l-enerġija li għandi ġo fija, ma nistax inżomma, jgħid Ġeremija. Ma nistax inżomma. Tanti qawwija din il-verità, din l-enerġija tal-Ispirtu Santu. Ma nistax inżomma. L-Ispirtu Santu l-sien, lingwa. Kif naraw iktar il-qudiem. Imma tan-nar. In-nar l-istess huwa preżenti ħafna fl-Antik Testament. Huwa preżenti fuq kollox. Għaliex meta Alla jagħti dan id-don lil Mosè, id-don tat-Toraħ, jgħidilna l-ktieb tal-Esodu illi qalb sajjetti, rat, beraq, terremoti, Alla jinżel fin-nar. U jagħti lil Mosè it-Toraħ, id-direzzjoni, il-kmandamenti. Alla jinżel fin-nar. Issa Alla jerġa' jinżel fin-nar. Huma modi kif aħna nifhmu li Alla hu preżenti bil-qawwa tiegħu. Insibu diversi silti oħra fl-Iskrittura fl-Antik Testament li jkellmuna dwar dan in-nar. Is-siġra tal-ollieq illi taqbad mingħajr ma tinqered, illi minna Alla jkellem lil Mosè biex Mosè jkun jista' jmur ikollu l-mandat biex imuru jissalva jeħles lil poplu mill-Eġittu. In-nar huwa l-qawwa, in-nar huwa isħana, in-nar huwa enerġija, in-nar jippurifika, in-nar. Hawnhekk f'din is-silta m'għandniex is-sinjal ieħor tal-Ispirtu Santu, li huwa l-ilma. Is-sinjal li aħna stess kollha kemm aħna kellna esperjenza tiegħu fil-Magħmudija. L-ilma. F'kapitlu 7 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, Ġesu jgħidilna illi mill-bniedem mimli balla joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj, u San Ġwan jagħmel kumment żgħir jgħid kien qiegħed jirreferi għall-Ispirtu Santu. Lis-Sammaritana, min jemmen fija, min jafda fija, min ikollu lili, min jidħol f'relazzjoni miegħi, mhux biss jaqtalax, imma hu stess isir għajn li taqtalax il-ħaddieħor. F'kapitlu 4 Ġesu lis-Sammaritana, l-ilma. L-Ispirtu Santu, li huwa il-freskezza, li huwa l-ħajja, l-ilma huwa l-ħajja, in-nar huwa l-qawwa, il-qawwa li tippurifika. U San Luqa jgħidilna tqasmu u għadu fuq kull wieħed minnhom. Minna l-Ispirtu Santu mhux fuqek u fuq imux. L-Ispirtu Santu qiegħed fuq kulħadd, anzi qiegħed f'kulħadd. San Ġwan kapitlu 21, meta Ġesu jidħol u jkellem lid-dixxipli jgħidilhom nefaħ, aħna ngħidu l-Vanġeli jgħidilna nefaħ fuqhom. Aktar milli nefaħ fuqhom, traduzzjoni litteralja nefaħ fihom. U qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Tant jitħallat l-Ispirtu Santu mal-enerġiji tagħna, tant jitħallat mal-ħsibijiet tagħna, tant jitħallat mas-sentimenti tagħna, tant jitħallat mal-persuna tagħna. Illi jkun hemm u ma nindunawx bih, tantu delikat, imma qiegħed hemm. U l-frott tiegħu jidher kultant u tant żmien f'ħajjitna. Jalla jidher il-ħin kollu. Fit-teoloġija orjentali, teoloġija tal-Knisja Ortodossa,
L-Ispirtu Santu u ħafna iktar konkret u ħafna iktar marbut mal-umanità tant illi jgħidulna it-teoloġi ortodossi. Illi dak kollu li għandu x'jaqsam ma' relazzjonijiet umani, il-kapaċità li nitkellmu flimkien, il-kapaċità li nħossu għal xulxejn, il-kapaċità li jekk jien weġġajtek inħossni ħati, il-kapaċità li jekk int weġġajtni nirrabja. Huma kollha marbutejn ma' relazzjonijiet, dawn il-kapaċitajiet kollha huma l-Ispirtu Santu fina. Jekk inti tifel jew tifla qabsu ilek m'għandekx iktar moħħhom, imma mbagħad wara tgħid u le nifhimhom naħfrilhom. Huwa l-Ispirtu Santu. Huwa l-Ispirtu Santu. Jekk inti tgħid u hiwa ħadu iktar minni ħuti fil-wirt, ma jimpurtax, jien għaddej, ma jonqosni xejn, nibqa' nkellimhom xorta, immur xorta ħdejn il-ġenituri tiegħi anzjani xjuħ. Huwa l-Ispirtu Santu. Huwa l-Ispirtu Santu. Jekk inti tgħid u m'għandix abtit immur nitlob, u m'għandix abtit niċċelebra l-Ewkaristija, u kemm kont sew mid-dar kollox fuq l-internet u kollox fuq il-kompjuter, kemm kont sew nista' nagħmel żewġ affarijiet jew tlieta waqt li qed nisma' qudiesa. Imma mbagħad tiġik moħħok u tgħidu le, ħammur nipparteċipa, ħammur nieħu sehem. Huwa l-Ispirtu Santu. Ma narawhx, ma nisimgħuhx, ma mmissuhx, imma nħossuh il-ħin kollu. Dan hu l-Ispirtu Santu. U bdew jitkellmu bil-sna oħra, dan l-ilsien, dan in-nar, qabbat fihom esperjenza ġdida, għamilhom bnedmin ġodda. Dak li jgħid Eżekjel fl-aħħar mill-aħħar fil-ktieb tiegħu. Natikom qalb ġdida. Natikom l-Ispirtu tiegħi, natikom ruħ ġdida. Dan hu l-Ispirtu Santu. Skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. U mill-ewwel sal-Luqa jurina b'mod prattiku, b'eżempju, l-effett tal-Ispirtu Santu fuq dawk li kienu hemmhekk dakinhar f'Pentekoste. L-effett fuq dawk li jirċevuh. Allura l-effett fuqna, għax aħna wkoll konna hemmhekk f'Pentekoste. Aħna wkoll illum iċċelebrajnieh Pentekoste biex inkunu hemm, biex l-Ispirtu Santu jitqajjem fina, jinżel fina, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Ma nħalluhx kontri qed il-bank. F'Ġerusalem kien hemm xi lut, nies twajba, sintendi Pentekoste, kulħadd waħda mill-festi kbar tal-lut, kulħadd jinġabar madwar it-Tempju ta' Ġerusalem. U daw kienu minn 12 il-kultura differenti, minn 12 il-pajjiż differenti, għandna lista ta' 12 il-pajjiż. U probabbli Luqa saba lesta din il-lista x'imkien. U x'jiġri? Miblowejn u mistaġbin. Kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mela bliema lingwa kienu qegħdin jitkellmu. Aħna meta kont żgħir jien kienu jitkellmu mill-Esperanto, kienu qegħdin jivvintaw lingwa biex kulħadd ikun jista' jitkellem biha jifhimha, ma mbagħad tajna qalbna u x'hekk. Sa ftit snin ilu konna ngħidu li jekk taf il-Franċiż u l-Ingliż tkun tista' tkampa kullimkien fid-dinja. Lingwa issa llum iktar l-Ingliż. L-Ingliż huwa lingwa. Imma mill-liema lingwa qiegħed jitkellem sal-Luqa hawnhekk. Li min hi l-lingwa li dakinhar fehma kulħadd. U mhux dakinhar biss. Li min hi l-lingwa, li min hu id-don il-ġdid, li min hi d-direzzjoni l-ġdida, it-toraħ il-ġdida, allura it-toraħ il-ġdida li jagħtina l-Ispirtu Santu flimkien mal-qawwa li nimxu lejha. U għad-don tal-Agape li tkellem fuqha nhar il-ħadd li għadda Father Charles. Id-don tal-imħabba. Id-don tal-imħabba jiqfu riflettu ftit. Bl-imħabba tiftijem kull imkien. L-imħabba jifhimha kulħadd. Min tarbija fil-ġuf tifhimha l-imħabba, sa raġel anzjan marid bid-dimensja.
jifhimha kull bniedem li jitkellem b'kull tip ta' lingwa. Jifhimha kull bniedem li għandu kull tip ta' kultura. Interessanti din ir-realtà. Din ir-realtà li aħna neħduha tant for granted fil-ħajja. Imma li mi xajr id-don tal-Ispirtu Santu, ir-rigal ta' Alla lilna. U allura f'Pentekosta niċċelebraw mhux biss il-qawwa, l-enerġija, imma niċċelebraw ukoll id-direzzjoni. Għax id-direzzjoni hija ġdida. Mhix iktar it-toraħ l-10 mandamenti tagħmel xek, tagħmel xek, tagħmel xek, le. Imma issa t-toraħ hija id-direzzjoni tagħna hija l-imħabba. U jekk inħobbu, x'se jiġri? Jekk inħobbu lil ħowk ma titħakx bih, jekk inħobbu lil ħowk ma tisirqux, jekk inħobbu lil ħowk ma toqtlux, jekk inħobbu tassew lil ħowk ma teħodlux il-mara tiegħu, jew lir-raġel tiegħu, jew tagħha, jekk inħobbu ma nieħdux dak li mhux tagħna. San Pawl. U San Twistejn ħobb u għamel li trid. Imma San Pawl, il-kmandament tal-imħabba jiġbor fih kollox. Anzi, jissupera l-imħabba tmur lilin. U dan hu id-don li jirċevejna fina. Id-don li huwa l-fejqan tal-konfużjoni li nħolqot f'Babel. F'kapitlu 11 tal-ktib tal-Ġenesi hemm daqsxejn ta' storja gustusa. Dawn in-nies li kienu żviluppati, kienu evoluti, qalu iridu nibnu belt. U interessanti l-motivazzjoni. Għalfejn iridu jibnu biex nagħmlu isem għalina fuq l-art kollha. Irridu nibnu belt biex nagħmlu isem għalina fuq l-art kollha. Għaliex il-motivazzjoni importanti? Għax ħafna drabi tkun dejn il-motivazzjoni anki tiegħi, anki tagħna. Li s-sikket iċċajpar tifga il-qawwa tal-Ispirtu Santu fina biex nagħmel l-isem għalija fuq l-art kollha, biex inkun iktar importanti, biex ikolli iktar poter, biex l-oħrajn iħarsu lejja minn isfel għal fuq, biex l-oħrajn jibżgħu minni. U din id-dinamika x'tagħmel tifga lill-ispirtu li hemm fina, l-ispirtu tal-umiltà, l-ispirtu tal-ħlewwa, l-ispirtu tal-imħabba, l-ispirtu tal-libertà. Daw kollha jisparixxu meta jien irid nagħmel isem għalija, meta rrida tgħaddi tiegħi fid-dar, meta nħoss mhux hekk, il-personalità tiegħi, l-identità tiegħi imminaċċjata, medda, meta nitbiet mill-umiltà. U dawk 72 lingwa li nfirdu dakinhar x'hekk ġara, ma baqgħux jiftehmu, fit-72 pajjiż jgħidilna il-ktib tal-Ġenesi, issa jingħaqdu f'din il-lingwa tal-karità, f'din il-lingwa tal-imħabba. Il-komunità, konkludu, il-komunità illi rċivit l-Ispirtu Santu salluqa jkompli iktar il-qoddim. Jgħidilna li kienet assidwa. Assidwa jiġifieri kienet tagħmel xi ħaġa mingħajr ma taqtaqat minnha. Kienet tagħmel xi ħaġa kontinwament. Assidwa f'erba' affarijiet. Il-komunità illi kienet mimlija bl-Ispirtu Santu. Għalli ma raġuni biex l-Ispirtu Santu jibqa' ħaj. L-Ispirtu Santu jkun jista' jibqa' jagħti l-enerġija tiegħu fil-Knisja u f'kull wieħed u kull waħda minnha. Li min huma daw l-erba' kwalitajiet ta' din l-ewwel komunità nisranija illi kienet mimlija bl-Ispirtu Qaddis, kienet assidwa fit-tagħlim tal-Apostli jew fi kliem ieħor fis-smieħ tal-kelma tal-Alla. Fit-talb, fil-qsim tal-ħobs u fl-imħabba ta' bejniethom. Dawn huma l-erba' kwalitajiet mhux biss tal-Knisja, imma ta' kull relazzjoni, ta' kull familja illi fija
hemm l-Ispirtu Qaddis u li tixtieq li dan l-Ispirtu Qaddis mhux jitlaq, mhux jgħib, mhux tonqoslu l-qawwa, imma jibqa' f'saħħtu, jibqa' jagħti l-ferħ tiegħu. Kienu assidwi, kienu jkunu preżenti mingħajr qatt ma jaqtgħu f'dawn l-erba' affarijiet: it-tagħlim tal-Apostli, it-talb, il-qsim tal-ħobs u l-imħabba ta' bejniethom. U bir-raġun allura San-Luqa jkompli, il-komunità Nisranija kienet kuntenta, kienet ferħana u ħafna nies kuljum kienu jingħaqdu magħhom. Ħafna nies kuljum kienu jiżdiedu magħhom. Jalla il-familji tagħna, il-komunitajiet tagħna, jalla aħna stess kull wieħed u kull waħda minna inkomplu nħallu lill-Ispirtu li rċevejna jaħdem fina. Għal-ġid tagħna stess, għal-ġid ta' xulxejn u għal-ġid tal-Knisja. U bil-wieqfa ma ninsewx li aħna uliet tal-istess missier bil-kliem ta' Ġesu inkantaw flimkien. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Morru wejxu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Lejla tajba l-kulħadd. We
naslu fit-tmiem din ix-xandira tal-lejla li fija wassalnielkom il-Lectio Divina immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma dwar is-silta mill-Atti tal-Apostli li tirrakkonta l-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli, l-festa tal-lum 8 il-50. Din il-lezzjo tala sensiela twila ta' xandiriet li wassalnielkom kull nhar ta' Ħadd fil-għaxija, l-ewwel mill-Istitut tal-Familja Papa Ġwani Pawlu II u issa mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana bil-Lezzjo Divina tal-Vanġeli tal-Ħdud. Lezzjo li issa sejrin nagħmlu pawża minnhom u jekk il-bambin irid inkomplu aktar il qudiem kif nafżawkom fuq il-paġni soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex. U għaxira illi f'din l-aħħar xandira nirringrazzjaw il-dawk kollha illi għamlu possibbli dawn il-momenti ta' riflessjoni u xandir tal-kelma ta' Alla. Nirringrazzjaw qabel xejn lill-parroċċa tal-Fontana illi laqetna l-kappillan il-kanonku Simon Mario Kakija u dawk kollha li ħadu ħsieb jippreparaw il-Knisja għal dawn ix-xandiriet. U nfakru għalhekk ukoll li ikomplu id-devozzjonijiet sbieħ tal-ġimgħat tal-Qalb ta' Ġesu li waslu għas-solenità tal-Qalb ta' Ġesu f'Ġunju. Nirringrazzjaw lill-predikaturi li kellna magħna matul dawn il-ħdud u li waslulna l-kelma tal-Alla b'tant erf u qdusija. Grazzi wkoll lil dawk illi taw is-sem tagħhom fl-animazzjoni tal-kant. B'mod partikolari nirringrazzjaw lil Dorien Portelli u l-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ li jikkoordinaw ukoll l-animazzjoni tal-kant anke minn koristi oħrajn matul il-ħdud li għaddew. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas grazzi lil ċefaj Audiovisual li għamlu possibbli minn naħa teknika dawn ix-xandiriet. Dawn il-lezzjo kollha tistgħu issibuhom fuq il-paġni tagħna ta' YouTube u ta' Facebook fi playlists apposta, kif ukoll fuq laikos.org. Nagħlqu billi infakru f'mument sabiħ ħafna li ħanejxu bħala Knisja f'Malta u Għawdex nhar it-tlieta li ġej, 25 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija fuq xewqa tal-Papa Franġisku u faqda mal-isfijiet tagħna kif ukoll ma' rappreżentanti mill-iskejjel u minn entitajiet oħrajn akademiċi se nitolbu t-talba tar-Rużarju biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija f'dan ix-xahar tagħha ta' Mejju u fiħdana propju fis-santwarju tagħha f'Tapinu nitolbu għat-trażżin u possibilment it-tmiem ta' din il-pandemija. Dan ir-Rużarju tistgħu issegwuh fuq dawn il-paġni fuq Shake Television, fuq Radio Marija, imma wkoll fuq TVM2. Wara r-Rużarju fuq Shake Television tkompli tixxandar ukoll il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof. Għalhekk inħeġġukom kif qed taraw ukoll fuq l-iskreens tagħkom biex tingħaqdu magħna, ma tistgħux tkunu preżenti fis-santwarju imma tingħaqdu magħna permezz ta' dawn il-mezzi għal din it-talba tar-Rużarju nhar it-tlieta li ġej fis-sitta. Jiena minn ħati ma tfadali xejn li nirringrazzjakom illi kontu magħna, il-mulej tas-sew iberikkom u jimlikom bl-ispirtu qaddis tiegħu. Il-lejla tajba.